Kienu kważi 7,000 żagħżugħ u żagħżugħa li kienu parti mill-aħħar programm tal-Garanzija żgħażagħ baġit totali ta' 6.7 miljun euro. Dan ħabru l-Ministru għax-xogħol Internu Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri waqt konferenza ta' livell għoli tal-Unjoni tal-Mediterran li bdiet it-tnejn Villa Bigi il-Kalkara. Għal din il-konferenza attendew diversi delegati fosthom il-Viċi President Eżekuttiv tal-Kummissjoni Ewropea Roxana Minzatu. Il-Ministru Camilleri qal li l-Gvern qed jinvesti 10 miljun euro f'garanzija żgħażagħ f'4 snin bejn l-2024 u l-2028. Bħalissa 1500 qed jipparteċipaw f'din l-inizjattiva. Il-garanzija taż-żgħażagħ tipprovdi taħriġ, counseling u esperjenzi ta' xogħol lil dawk li mhumiex fl-edukazzjoni, impjieg jew taħriġ. Waqt konferenza għall midja l-Ministru Camilleri qal li din il-konferenza qed issir fid-dawl tal-fatt li Malta għandha l-anqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea kollha b'inqas minn 3% u fost l-inqas rati ta' qatt fost iż-żgħażagħ. Dr. Camilleri rrefera l-pubblikazzjoni u l-implementazzjoni tal-Labour Migration Policy bl-ewwel fażijiet jidħlu fis-seħħ. Bdiet tiġi implementata minn awwissu illi għadda diversi miżuri fosthom primarjament biex ikun hemm aktar kontroll għall-awtoritajiet Maltin biex jiġu ħaddiema barranin biss fejn hemm bżonn f'dawk is-setturi partikolari anke fejn għandna bżonnhom aħna bħala soċjetà Maltija, ukoll daħlu diversi miżuri bħal tal-ħlas li tkun fil-kont tal-bank tom il-bidu tas-sena d-dieħla kull min jiġi f'pajjiżna jeħtieġ l-ewwel jagħmel kors dwar l-identità Maltija, dwar fiex nemmnu aħna l-kultura tagħna, il-festi tagħna. Huwa fakkar li l-Labour Migration Policy tippremja lil dawk li investu fit-taħriġ. TVM News tkellem mal-Viċi President Minzatu li qalet illi suq tax-xogħol f'Malta huwa b'saħħtu ħafna minkejja dan qalet ukoll li l-Unjoni Ewropea hemm fejn tista' tkun ta' spalla xorta għaż-żgħażagħ f'Malta. We have to act on skills. We need people to take the skills that are going to provide them good jobs. Jobs in engineering, vocational jobs, technicians, jobs in the care or in the healthcare sector. So we need to work together. Of course, the funds that the EU is providing, the funds that the EU provides. Temmet tgħid li l-budget tal-Unjoni Ewropea l-ġdid se jkollu nefqa soċjali b'saħħitha.